L-ewwel ta' Awwissu San Alfons Marija de Liguori, Isqof u Duttur tal-Knisja, għex bejn is-snin 1696 u 1787. San Alfons twieled f'Martinella qrib Napli, l-Italja, fil-21 ta' Settembru. Kien student intelligenti ħafna, tant li fis-sena 1713 fl-età ta' 16-il sena ġa kien kiseb id-dottorat fil-liġi ċivili u fil-liġi kanonika b'dispensa ta' 4 snin qabel iż-żmien mill-Università ta' Napli. Sentejn wara beda jipprattika ta' avukat, iżda wara 8 snin meta kien ġa akkwista fama kbira u kellu qudiemu futur brillanti tilef kawża importanti ħafna. Din kienet daqqa ta' ħarta kbira għalih u għalmitu x'kienet taftat id-dinja. U stess qal, ja dinja, issa araftek u intom jaqrati qatt mu se tarawni aktar hawn ġew. Wara xi xahar iddeċieda li jħalli l-professjoni tiegħu u jidħol patri. Fil-fatt m'għadamx beda jistudja t-teoloġija mal-patrijiet Lazzaristi. Dan ġara fis-sena 1723. Imbagħad fis-sena 1726 ordna saċerdot u ntefa' b'ruħu u b'ġismu jippredika u jqarar. Fl-1731 mar Skala u bl-għajnuna tal-isqof tal-post u ta' saċerdot ieħor waqqaf l-ordni tas-Sorijiet Redentoristi. Sena wara fi Skala wkoll waqqaf il-Patrijiet Redentoristi bil-għan prinċipali li jiddedikaw ruhom għal priedki, jagħtu l-irtili, jagħmlu l-missjonijiet u attivitajiet spiritwali oħra. Fl-1743 San Alfons kien elett Superjur Ġenerali u fis-sena 1749 il-Papa Benedittu 14 għaraf uffiċjalment l-ordni. Fl-1762 meta San Alfons kellu 65 sena, il-Papa Clement XIII ħatru isqof ta' Santa Agata dei Cotti. 13 sena wara irreżenja minħabba saħħtu, ħalla id-djoċesi u mar jgħix f'Noċera f'wieħed mill-kunventi tal-ordni tiegħu. Sfortunatament, ir-Redentoristi kellhom ħafna nkwiet intern. Fl-1780 għarqu bih u ffirma dokument li qasam l-ordni tiegħu f'żewġ gruppi. Meta sema x'kien għamel iddispjaċih ħafna. Iżda 4 snin biss wara mewtu, iż-żewġ gruppi reġgħu ingħaqdu. San Alfons miet f'Noċera fl-ewwel ta' Awwissu tas-sena 1787 ta' 91 sena. L-aktar kotba magħrufin tiegħu huma it-Teoloġija Morali, il-Glorji ta' Marija u il-Visti lil Ġesu Sagramentat. Fl-1839 il-Papa Grigor 16 ikkanonizzah u l-Papa Piju 9 iddikjarah Duttur tal-Knisja fis-sena 1871. Aktar dettalji. San Alfons kien iben ta' kaptan ta' xwieni rjali. Meta kien qed jagħti irtir f'kunvent tas-Sorijiet fi Skala, iltaqa' ma' Swor Marija Ċeleste u għarfitu b'viżjoni li kellha dwar twaqqif ta' ordni reliġjuża ġdida u li kienet taqbel ma' viżjoni oħra li l-isqof Falcoja kellu aktar qabel f'Ruma. Il-Qaddies għaraf li l-viżjoni kienet ġenwina. Alfons għalhekk sena wara organizza il-kunvent tas-Sorijiet skont ir-regola li Swor Ċeleste kellha fil-viżjoni u twaqfet il-Kongregazzjoni tas-Sorijiet tas-Santissimu Redentur. U mar joqgħod fi Skala fejn hemm ta' bidu għat-twaqqif tal-fera tal-irġiel tal-Kongregazzjoni tas-Santissimu Redentur imsejħin Redentoristi. Dawn huma dedikati biex jippritkaw missjonijiet speċjalment f'inħawi traskurati. L-Ordni tar-Redentoristi kibret u fil-sena 1743 il-Kunsill Ġenerali
għażel lil Alfons bħala superjur. Matul il-biċċa l-kbira tal-91 sena ta' ħajtu, San Alfons kellu vot li ma jaħlix mument żmien. Barra li jippredika kemm felaħ missjonijiet fil-kampanja u fl-irħura, iddeċida li jiddedika ruħu għall-kidba. Irrifjuta li jsir isqof ta' Palermo, imma fis-sena 1762 kien imġiegħ li jaċċetta li jsir isqof ta' Sant'Agata dei Gotti ħdej Napli. Huwa inawgura programm maħsub biex jirriforma l-kleru, il-monasteri u d-djoċesi kollha kemm huma u ħabbrek biex itaffi l-kundizzjonijiet tal-fqar u tal-injoranza. Marat u batut bir-rewmatiżmu li ħallih ipparalizzat sakemm miet huwa rriżenja minn isqof fis-sena 1775 wara li kien ilu 13-il sena u rtira f'Noċera. Fl-aħħar snin ta' ħajtu, meta naqsulu ħafna id-dawl ta' għajnejh, sofra ħafna minħabba l-ordni tiegħu. Fl-aħħar ftit snin ta' ħajtu sofra wkoll minn depressjoni kbira spiritwali u għadda minn dak li msejjaħ il-lejl mudlam tar-ruħ. Imma mbagħad dan l-istat inbidel fi żmien ta' paċi u dawl mis-sema u esperjenza viżjonijiet, estasijiet u anki ipprofetizza ġrajiet li seħħew wara. Qari mill-opri tal-isqof San Alfons Marija de Liquori bit-titlu L-Imħabba ta' Kristu. Il-qdussija u l-perfezzjoni spiritwali tinsab kollha fl-imħabba lejn Ġesu Kristu Alla tagħna li jula u ġid u l-feddej tagħna. L-imħabba dik li taqqad flimkien u tħares il-virtujiet kollha li jagħmlu lill-bniedem perfett. Forsi Alla ma jistħoqlux l-imħabba tagħna kollha u ħabna sa minn dejjem huwa jgħidilna ġib quddiem għajnejk ja bniedem li jien ħabbejtek l-ewwel, kont għadek ma rajtx id-dawl, id-dinja kienet għadha ma saritx, imma jien kont ġa ħabbejtek, ili nħobbok minn kemm ili neżisti. Alla jaf li l-bniedem jinġibet lejn min jagħmillu l-ġid u għalhekk rid jagħtih id-doni tiegħu biex iħajru jintrabat miegħu bl-imħabba. Irrid naqbad lill-bnedmin għal imħabbti fl-istess ġbiek li huma stess iħallu l-min jaqbadhom biex ġbiek tal-imħabba. Kien għalhekk li hu ta' dawk id-doni kollha lill-bniedem, tah ir-ruħ u żejjenielu bil-memorja u d-den u r-rieda biex ikun jiġbaħ lilu, tah il-ġisem moni bis-sensi u ħalaq għalih is-smawiet u l-ard bit-tiżjin kollu tagħhom. Dan kollu għamlu għall-imħabba tal-bniedem biex il-ħlejjaq kollha jaqdu lill-bniedem u l-bniedem uħobb lil Alla biex iroddu ħajr għal dan il-ġid kollu. U mhux biss rid jagħtina dawn il-ħlejjaq sbieħ, imma biex nagħtuh imħabbitna wasal ukoll li jagħtina lilu nnifsu kollu kemm hu. Huwa tagħna lill-Ibnu l-waħdini sa hawn wasal il-Missier Etern. Huwa rana l-koll mejtin minħabba dnubietna. Rana nieqsa mill-grazzja tiegħu x'għamel. L-imħabba bla tarf li għandu għalina ġalitu jibatilna lill-Ibnu l-Ażiż biex iħallas għalina u jroddilna l-ħajja li tlifna bidnu. Biex jeħles lilna anqas l-Ibnu stess ma ħalisa imma taħa lina u flimkien miegħu tagħna kull ġid, jiġifieri il-grazzja, l-imħabba u l-ġenna, ġid li żgur huwa inqas minn ibnu u li għalih li anqas l-Ibnu stess ma ħalisa imma taħa lina wkoll kif ma jagħtiniex ukoll kollox miegħu. Din hija l-paċi li tibqa' dejjem, jgħid San Alfons Marija de Liquori, li fl-esperjenza tal-qaddisin teleb kull erf, tgħaddi kull pjaċir li jeleb kull sodisfazzjon mis-sensi, minn laqat soċjali, xalati u pjaċir oħra tad-dinja, huma kemm huma fiera u qarrieqa, isaħħru s-sensi għal dak il-mument, imma ma jagħtux il-ferħ dejjem, minflok iweġġaw lill-bniedem fil-qiegħ ta' ruħu fejn tassew jinsab il-vera paċi.
Meta San Alfons induna li kien ittradut, beka bil-kbir, ipprova bil-kwiet u bl-ordni jirranġa l-iżball għalkemm ma rnexxilux, iżda qatt ma tilef il-paċi ta' qalbu. Ġesu wkoll kien ittradut b'mewsa. Jekk qatt xi ħadd jitħaq bik, jingannak, jittradik, iqarraq bik, issirlek xi inġustizzja, x'se tagħmel malli tintebaħ b'dak li jkun ġralek? Ser tnissel fik mibeda? Se tpatti u tivvendika ruħek? Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, indejjem ixxettel fil-Knisja tiegħek eżempji ġodda tal-virtù. Atina li fil-ħidma għall-erwieħ ikonna l-ħerqa tal-Isqof San Alfons Marija de Liguori biex miegħu nissieħbu fil-premju tas-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.